7,000 uffiċjal pubbliku fi gradi industrijali ta' snajja tekniċi u dawk magħrufin bħala General Service se jkollhom kundizzjonijiet tax-xogħol aħjar kif ġew iffirmati 4 ftehimiet kollettivi preseduti mill-Prim Ministru Robert Abela u Segretarju Permanenti Ewlieni Tony Sultana matul il-Public Service Expo bit-tema Insaħħu l-ħiliet. Il-ħaddiema milqutin minn dawn il-ftehimiet li ilhom ma jiġu rivetuti mis-snin 90 huma fundamentali biex l-amministrazzjoni pubblika tibqa' għaddejja bil-ħidma tagħha u toffri servizzi tal-aqwa livell. Bekk issa dawn il-ftehimiet għandhom gradi u skali ristrutturati li jirriflettu responsabiltajiet li nbidlu matul is-snin. Għall-ewwel darba ġie introdott allowance marbut mal-klassijiet bilan li jiġu attirati ħaddiema ġodda u performance bonuses li jevalwaw il-prestazzjoni tal-ħaddiema tas-servizz pubbliku. Minn barra hekk permezz ta' dawn il-ftehimiet jistgħu jiġu introdotti trainees fil-gradi ta' snajja u oħrajn tekniċi bilan li jkunu jistgħu jiġu attirati studenti mill-ewwel snin tal-istudji tagħhom. Ftehimiet bħal dawn ikomplu jagħmlu lis-servizz pubbliku aktar attrajenti u kompetittiv fejn jidħlu l-impjegati li jaħdmu miegħu kif ukoll jgħinu fiż-żamma tal-impjegati. Matul dawn l-aħħar sentejn ġew konklużi u iffirmati madwar 66 ftehim li jolqtu madwar 14,000 impjegat. Dan kollu l-amministrazzjoni pubblika kisbet riżultati qawwija f'miżuri tal-baġit u rakkomandazzjonijiet tal-Awditur Ġenerali u l-Ombudsman li twettqu.